F'diskors tipikament tal-lemin estrem l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija għamel ħiltu kollha biex iqanqal il-biża' fost il-poplu Malti billi jinstiga kontra l-barranin kollha f'pajjiżna li qed jikkontribwixxu fl-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea kollha. Waqt li refera s-sitwazzjoni skontu ta' tkexkix, Delija semma statistika għal 6 lokalitajiet fejn hemm iżjed barranin milli Maltin minn rapport fil-Gazzetta Nazzjonalista In-Nazzjon tal-4 ta' Novembru li għadda, f'tentattiv sempliċi biex jiġi minant il-ġid kollu li qed jinħoloq f'pajjiżna bid-differenza tal-maġġoranza tal-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea. U arawh ta' dal-artiklu, arawha din l-iskeda, issa ntellawha għax ta' tkexkix. Ftit jiem biss wara li nkixef li kien ilu snini jikdeb dwar is-suppost serqa tal-400 miljun fil-konċessjoni tal-isptarijiet f'pajjiżna, id-deputat tal-Oppożizzjoni llum kellim ewlieni tal-Finanzi uża ton estremist fil-Parlament fejn litteralment poġġa lil kull resident barrani fl-istess keffa. B'dan il-mod awtomatikament inkluda lil kull ċittadin ġej mill-Unjoni Ewropea, il-barranin kollha miż-żewġin lil Maltin bulidhom kollox, dawk li investew jew għażlu li jirtiraw f'pajjiżna u oħrajn li jinsabu jew f'impjiegi ta' kwalità bħal fil-gaming jew dawk essenzjali u taħtieġa ta' kuljum bħal fil-qasam tas-saħħa u l-ġbir tal-iskart fost ħafna oħrajn. Għal-kummenti ta' Delija wkoll li reaġixxa mill-ewwel l-eks Prim Ministru Joseph Muscat li litteralment ġarra fil-Kastell tar-Ramel li dan ipprova jibni bil-politika populista u estremista tiegħu. F'messaġġ twil fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook, Dr. Muscat qal li mill-inqas 3 postijiet fil-lista ta' Delija, jiġifieri ta' Sliema, San Ġiljan u San Pawl il-Baħar, minn dejjem kienu Mekka għal barranin li jirtiraw jew jiġu jaħdmu fostna. Dr. Muscat qal li d-diskors ta' Delija iżda ma kienx qed jaħseb dawn in-nies bħaddiema li jitħallsu ħafna u qed jikkontribwixxu bil-kbir fit-taxxi u b'nefqa fil-pajjiż. Dwar ħaddiema minn pajjiżi terzi l-eks Prim Ministru eks mexxej Laburista feraħ lill-Ministru għall-Intern Byron Camilleri u l-Segretarju Parlamentari Andy Ellul li grazzi għal ħidma tagħhom waslu lill-Assoċjazzjoni tal-Food Couriers biex tidħol fi ftehim mal-General Workers Union biex jiġu protetti ħaddiema simili. Dr. Muscat qal li jistaġeb kif ħafna li jriduha tal-akbar soċjalisti fuq il-midja soċjali baqgħu lanqas nifsu fuq dan il-kliem ta' tkexkix minn Delija. Iżjed minn hekk staqsa liema minn dawn il-barranin kollha se jkun qed ikeċċ il-PN. Dan ikux se jgħid lill-familji magħmulin minn Maltin u barranin biex jitilqu mill-pajjiż jew se jgħid lil uliedhom meta tfal oħrajn jaqbdu magħhom minħabba diskors estremist ta' Delija. Joseph Muscat ukoll fakkar kif waqt il-programm X-Ray fuq One semma li bil-proposta tal-kap Alex Borch għal 4-day week ikun hemm bżonn 50,000 barrani ieħor.